25 sena ilu Dun Manuel Kurmi kif tafu intom flimkien ma' ħafna minnkom li qegħdin hawn bdew din l-inizjattiva, bdew din l-opra hekk importanti ta' karità fil-gżira tagħna, fil-gżira ta' Għawdex. Interessanti għax Dun Manuel flimkien magħkom, flimkien ma' dawk li ħadmu u li għadhom jaħdmu f'din id-dar, għandhom għajnejn differenti mill-bqija tal-għajnejn tan-nies komuni u ngħidilkom għalfejn. Aħna qed ngħixu f'dinja l-iktar importanti jew min għandu ħafna flus, min għandu ħafna poter, min huwa attraenti, il-persuna li kif tħares lejja taffaxxina ruħek għax bisbuħija tagħha, min kapaċi jitkellem jew min kapaċi jagħmilha man-nies, dawk huma il-persuni li aħna nqisu llum rilevanti. Il-persuni li għandhom weight, li għandhom pace fis-soċjetà. Imma jekk smajna tajjeb il-ktieb tal-Profeta Eżajija ftit ilu qalilna illi min iħares bl-għajnejn ta' Alla ma jiġġudikax skont kif jaraw l-għajnejn tal-bniedem. Min jisma' bil-widnejn ta' Alla ma jiġġudikax skont kif jisimgħu l-widnejn tal-bniedem. U jiena naħseb li dan Dun Manuel flimkien ma' dawk illi ħadmu stinkaw biex titwaqqaf il-Fondazzjoni Arka, issir din id-dar li tagħmel tant ġejt. Flimkien ma' ħafna minnkom illi llum għadkom taħdmu tagħtu is-sem tagħkom, tagħtu mill-ħin tagħkom, tagħtu mid-dedikazzjoni tagħkom. Naħseb illi dan il-qari, dan l-ewwel qari tal-Profeta Eżajija b'xi mod wettquh u qegħdin twettquh. U jalla nkomplu nwettquh. Illum San Ġwan il-Battista jistedinna għal konverżjoni, juża kelma qawwija ta' il-kelma li juża mhijiex tbiddel l-email qabel kont tidej u ma tibqax, qabel kont irrabja u ma tibqax, qabel kont tisraq u ma tisraq. Mhux dejn il-kelma li juża San Ġwan, juża l-kelma metanoiein, hija kelma Griega qawwija ħafna. Ifisser tbiddel il-mod ta' kif tara l-affarijiet. Dak li qalilna l-Profeta Eżajija fl-ewwel qari. Jiġifieri inti ma tibqax tiġġudika l-persuni skont kemm jirrendu, skont kemm huma utli. Qed ngħixu f'soċjetà bħal din. U min mhux utli għas-soċjetà qed isir skart sfortunatament, qegħdin inwarbuh u narmuh sfortunatament. Mod speċjali il-bidu għax hemmhekk l-iskart, il-bidu tal-ħajja u l-aħħar tal-ħajja. Hemmhekk l-iskart kif tħares lejh is-soċjetà tagħna llum. Imma f'għajnejn Alla ħadd mhu skart, ħadd mhu skart. U jekk aħna ħaniċċelebraw il-miliet, aħna ħaniċċelebraw tarbija 3 kilos mingħajr ħwejjeġ, arwina, dak li ħaniċċelebraw. Dak li ħaniċċelebraw. Ara kemm nagħmlu storbju, kemm nixtru, kemm nonfqu, kemm nagħmlu dwal, kemm niklu, kemm nixtru rigali. Nitbedu ħafna mill-qofol taċ-ċelebrazzjoni. Dak jidentifika ruħu sew, dawk 3 kilos laħam jidentifika ruħu sew ma' dawk li jgħixu fid-dar tal-Arka. Hemmhekk isib postu sewwa, hemmhekk joqgħod sew dak. U jekk aħna rridu nkunu veri, awtentiċi, jekk aħna rridu nisemgħu lil Ġwan il-Battista jitkellem biex nbidlu l-qalb tagħna, nbidlu l-moħħ tagħna, aħna rridu nkunu ħafna iktar attenti. Irridu nħobbu ħafna iktar lill-bniedem fil-fraġilità tiegħu, lill-bniedem fid-djufija tiegħu. Ma ninsewx ħaġa u nispiċċa biha. Ġesu fil-Vanġelu ta' San Mattew jidentifika ruħu ma' min m'għandux jiekol, ma' min m'għandux jilbes, ma' min m'għandux jixrob, ma' min hu marit, ma' min hu fil-ħabs, jidentifika ruħu.
ħafna drabi aħna ngħixu bil-problema, imma Ġesu irxoxtat, Ġesu qam, Ġesu ħaj, hija problema fażulla, falsa din il-problema. Għaliex falsa? Għax qalilna illi hu ħaj f'mejn? Ħaj fil-persuna li hija fil-bżonn. Ħaj. U dik il-persuna li hija fil-bżonn hi Ġesu. Il-persuna li hi fil-bżonn hi Ġesu, bħalma il-parti bżonjuża fil-persuna tiegħek u kollha kemm aħna nġorru parti bżonjuża, kollha kemm aħna nġorru parti imperfetta, parti li kieku ma rriduhiex, parti weak, fraġli. Imma dik il-parti hi Ġesu. Dik il-parti fina hi Ġesu. U daqskemm jien kapaċi naċċetta fiha dik il-parti weak, imbagħad inkun kapaċi nħares bajnejn taħnina lejn dak li nikkonsidra weaknesses fl-oħrajn. Jew nitolbu lil Mulej biex 25 sena oħra jekk Alla jrejt jiċċelebraw mhux biss il-50 sena tal-Arka, imma jiċċelebraw ukoll l-imħabba kbira li l-poplu Awċi, jew aħjar l-insara Awċejn, il-Kristjani Awċejn għandhom lejn il-batut, għandhom lejn minu fraġli, għandhom bil-maqlub tal-kurrent ta' kif timxi d-dinja, għandhom lejn minu maffiċ. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.